Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis wut l-ewwel nett l-għodwa it-tajba, inġbarna biex niċċelebraw l-Ewkaristija u jew għalhekk fi skitt ta' qalbna nitolbu maħfra lil Mulej għal ħtijiet tagħna. Int li għaddejt minn fostna tagħmel il-ġid u tfarraġ u taħfer lil kulħadd Mulej ħniena. Int li ma tridx il-mewt tal-midneb imma li jindem u jgħix Kristu ħniena. Int li dejjem toffri lilek innifsek lill-Missier b'sagrifiċċju għal fidwa tagħna Mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna d-nubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin noffru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għal ruħ oħtna Kikka Kallejja. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, mexxi l-emil tagħna skont ir-rida tiegħek biex fisem ibnek il-għażiż inkattru l-emejjel tajba tagħna b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ittra lill-Lud. Ħuti, ftakru f'dawk l-ewwel jiem lanqas biss ilħaqtu ddawwaltu bit-tagħlim li ma ġarrabtux bis-sabar taqbida ħarxa. Lil xi wħud minnkom għamlu minnhom spettaklu bit-tajjir u ħbit quddiem kulħadd. Oħrajn minnkom kellhom jaqsmu fix-xorti ta' dawk li sabu ruhom f'dawn il-provi. Għax tassew, intom ħadtu sehem fit-tbatijiet tal-priġunieri u fraħtu meta serqulkom ġiedkom għax tafu li għandkom ġid akbar li jibqa' għal dejjem. Tarmux mela l-fiduċja tagħkom għax din iġġib magħha ħlas kbir. Tassew li teħtieġu s-sabar biex tagħmlu r-rieda ta' Alla u tiksbu dak li hu wiegħed. Għax ftit ieħor, ftit ħafna, u dak li għandu jiġi ma jdumx ma jiġi. Il-bniedem ġust tiegħi jgħix bil-fidi, imma jekk jerġa' lura jien ma nitgħanxaqx bih. Iżda aħna maħniex minn dawk li jerġgħu lura biex nintilfu, aħna minn dawk li jemmnu biex insalvaw. Il-kelma tal-Mulej. Is-salvazzjoni tal-ġusti mill-Mulej. Is-salvazzjoni tal-ġusti mill-Mulej. Afda fil-Mulej u għamel it-tajjeb, għammar fl-art u tgħix b'moħħok mistrieħ. Qiegħed fil-Mulej il-għaxqa tiegħek u jagħtik dak li tixtieq qalbek. Is-salvazzjoni tal-ġusti mill-Mulej. Erħi fil-Mulej it-triq tiegħek afda fih u jagħmelu u juri bħad-dawl is-sewwa tiegħek u d-dritt tiegħek bħal nofsinhar. Is-salvazzjoni tal-ġusti mill-Mulej. Il-Mulej isaħħaħ il-mixi tal-bniedem, iwettqu u jitaxxaq bit-triqtu. Jekk jaqa' ma jmurx għal tulu fl-art għax il-Mulej iżommlu idu. Is-salvazzjoni tal-Mulej mill-ġusti. Is-salvazzjoni tal-ġusti mill-Mulej u l-kien tagħhom fi żmien il-għawġ. Il-Mulej jgħinhom u jeħlishom mill-ħżiena, isalvhom għax fih jistkennu. Is-salvazzjoni tal-ġusti mill-Mulej. Jekk jogħġobkom inqumu għall-Evanġelju. Infaħrek Missier Sid is-sema u l-art, għax inti dawn il-ħwejjeġ tas-saltna u rejthom li ċkejkni. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-Mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mark
glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-folla: is-saltna ta' Alla bħal meta raġel ikun xeħet iż-żerrija fl-art, rieqet jew imqajjem, bil-lejl jew binar, iż-żerrija tinbet u tikber bla ma jaf kejf. L-art trott minna nfisha, l-ewwel il-barma, imbagħad iżbula, imbagħad il-qamħ mimli fi żbula. U meta l-frott isejjer malajr il-bidwi jmittidu għall-minġel għax ikun wasal żmien il-ħsad. U qal: ma xiex sejrin inqabbluha is-saltna ta' Alla, jew bliema parabbola infissruha. Qisha żerrija tal-mustarda, din meta tinżera fil-ħamrija, il-iċken fost iż-żrieraħ kollha fuq l-art. Ma wara li tinżera tikber u ssir l-akbar waħda fost il-ħxejjex kollha u toħroġ frijaj wisajn, hekk li l-għasafar tal-ajru ikunu jistgħu jistkennu għad-del tagħha. B'ħafna parabboli bħal dawn kien ixandrilhom il-kelma kif kienu jistgħu jifhmuha huma, u mingħajr xi parabbola ma kienx ikellimhom. Imma lid-dixxipli tiegħu meta kien ikun waħdu magħhom kien ifissrilhom kollox. Il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Kieġobkom noqogħdu bil-qiegħda naqsam magħkom ħsieb qasir. Kemm grazzja kbira żisħuti li ta' kuljum mod speċjali kif ikun filgħodu u hekk nisimgħu il-kelma tal-Alla, nieħdu sehem fil-quddiesa. Il-kelma tal-Alla kienet huwa importanza tkun qisha dak il-ftit melħ li nitfgħu mal-ikel jagħti t-toma. Il-kelma tal-Alla titfa' t-toma tal-Alla fil-ġurnata tagħna, fil-ħajja tagħna. Araw xi ġmiel il-kelma tal-Alla llum. Naħseb waħda mill-affarijiet li aħna żgur minnhom li hija kuljum u x'hekk ridu nħabbtu wiċċna mat-taħbit tiegħu. Kuljum fih is-sabiħ u fih ukoll xi ftit tad-diffikultajiet niltaqgħu magħhom il-koll ma rridux nagħmluha bi kbira ħafna, għax waħda mill-affarijiet li jekk għandna bżonn nirbħu u li x-xetan jittentana ħafna li jeżisħutija in-negattività u l-pessimiżmu. Fid-dinja jeżisti s-sabiħ u jeżisti l-ikraħ. Jeżisti dak li winqas sabiħ ħanejdu hekk. Però jekk jien niffoka fuq in-negattiv, jien se nara kollox ikraħ u se nara kollox negattiv. U x-xitan dak li jrid biex imbagħad u x'hekk jibdu jgħidli ara Alla x'għamillek. Ara fejn hu dan Alla mħabba u x'hekk. Allura rridu noqogħdu ħafna attenti minnha dik. Infatti San Pawl u x'hekk jew aħjar il-kittieb tal-ittra lil-Lowt ma nafux eżatt min kien. Hekk wissiena fl-ewwel qari li jeħtieġ noqogħdu attenti qed iwissi l-komunità tiegħu u x'hekk li fil-provi aktarx kienet komunità ġdida u li mal-ewwel sabet il-persekuzzjoni għax timxi wara Ġesu. U issihom biex jieħduha bis-sabar il-persekuzzjoni. U x'hekk jaċċettawha bħala mument ta' sfida. Mument ta' sfida jfisser li jekk jiena naċċettah minn idejn Alla u nagħmel ħilti, jiena sa nimmatura sa nikber bħala bniedem. Infatti jekk jgħidilhom, is-sabar tagħkom ħajwassal biex isseħħ fikom ir-rieda tal-Alla. Hekk imbagħad jiġi s-salm tal-lum salm sabiħ immens, hekk nħeġġixkom kieku waqrawh illum id-dar rajna biss partijiet minnu kemm hu sabiħ is-salm. Is-salmi kollha ta' sbieħ ma xi minnhom tal-ħaġa paraw isimgħu bil-qalb. Afda fil-mulej u għamel it-tajjeb. Ammar fl-art, jiġifieri żomm saqajk mal-art u x'hekk, u tgħix b'moħħok mistrieħ. Qiegħed fil-mulej il-għaxqa tiegħek u jagħtik dak li tixtieq qalbek. Erħi fil-mulej it-triq tiegħek, afda fih u jagħmelu. U juri bħad-dawl is-sewwa tiegħek u d-dritt tiegħek bħal nofsinhar. U l-bqija mhux se naqra iżjed imma salm li kieku nirriflettu ftit fuq u eżisħuti jagħmlilna ħafna ġid. U mbagħad Ġesu fl-Evanġilju tal-lum ixebbaħ is-saltna tal-ewwel mażerija tal-mustarda u x'hekk li tinżera fl-art tkun li żar waħda, xi tfisser is-saltna tal-hija l-Knisja hija l-kelma tal-Alla.
lik tinżera il-kelma tal-Alla tinżera fina u nieħdu ħsiebha ħatat il-frott. Mhux minn waħda jidħol minn l-oħra joħroġ imma ta' rridu nożżuha l-kelma tal-Alla eżis ħuti. Bħala teżor hekk nistaqsu lilna nfusna x'in niġi għall-quddiesa. Kemm huwa għalija importanti li l-kelma tal-Alla nismagħha nifhimha u nożża. Kemm importanti li xi noħroġ mill-Knisja hekk inżommha f'qalbi. Kien nistaqsi lili nnifsi llum iktar tard fil-ġurnata. Il-kelma tal-Alla fuq xiex kienet kapaċi nagħti tweġiba għax importanti ħafna eżis ħuti nożżuha. Il-kelma tal-lum għandna ħafna mezzi anke fuq il-mobile min jixtieq jużah tajjeb. Fil-Knisja ġġubuhx magħkom jista' jkun il-mobile għax ħafna tfixkejl u x'hekk illum kważi ma tistax tieħu sehem f'quddiesa li ma tismax xi mobile idoq. M'għandux ikun hekk. M'għandux ikun hekk u forsi tara min joħroġ jirrispondi l-mobile waqt il-quddiesa m'għandux ikun hekk eżis ħuti. Jien fil-quddiesa l-attenzjoni tiegħi fuq dak li għandu xejn lil mulej jew dawk il-ħafna dak għandna ġurnata sħiħa u x'hekk biex nagħtu attenzjoni lill-mobile imma fil-quddiesa jista' jkun nħalluh warajna jew għalmenu nitfuh jew nagħmluh silent. Hekk allura eżis ħuti jekk il-mobile ukoll ma nistgħu nużah tajjeb billi waqt il-ġurnata nista' nsib il-qari tal-ġurnata jiena u x'hekk. Nitolbuh bil-qalb il-mulej imbagħad ixebbaħha wkoll u x'hekk is-saltna tal-Alla mażżerija li l-bidwi jiżra fl-art u mingħajr ma jaf kif tikber u tagħti l-frott. Hekk il-kelma tal-Alla li tinżera fina. Nista' jiena nsib ruħi f'ċirkustanza tal-ġurnata llum u l-kelma tal-Alla tkun id-dawl li qed jagħtini Alla fuq dik iċ-ċirkustanza ta' ħajti. Allura jien nitolbuh bil-qalb il-mulej illum ta' biex hekk bħall apostli naraw kemm sabiħa imbagħad li d-disċipli tiegħu kienu jinġabru madwaru u jispjegahilhom il-kelma tal-Alla. Kieku jkollna mument ta' ħejn fil-ġurnata ta' talb u nerġgħu naqbdu din il-kelma tal-Alla u nirriflettu fuqha naqrawha bil-mod u ngħidlu tkellem mulej jurini xi tittejli permezz ta' din il-kelma dik ngħidula l-meditazzjoni u x'hekk kemm jagħmilna ġejt. Eżis ħuti, issir ta' bilħaq il-kelma li ddawwal il-ħajjitna, dik il-kelma li tant għandna bżonna illum u kull jum tal-ħajja tagħna. Kieġobkom nkunu bil-wieqfa. Bil-kelma li xandar u l-mirakli li wettaq Ġesu ta' bidu għas-saltna tal-Alla imis issa lilna li nkomplu nibnu din is-saltna sa ma sseħħa l-kollox. Nitolbu għalhekk u ngħidu tiġi saltnatek mulej, tiġi saltnatek mulej. Sabiex tinsara bil-kelma u l-ħidma tagħhom iħabirku għall-bini tas-saltna tal-Alla nitolbu tiġi saltnatek mulej. Sabiex tiġi saltnatek fost il-ġnus kollha u jseħħi l-pjan tiegħek ta' salvazzjoni anke għal poplu tal-patt il-qadim nitolbu tiġi saltnatek mulej. Sabiex is-saltna tal-Alla tasal lil murda lil minu fil-ħabs u lil dawk maħkuma mix-xitan nitolbu tiġi saltnatek mulej. Sabiex l-Ewkaristija li niċċelebraw iżżomm ħajja fina l-istennija tal-mulej li għandu jerġa' jiġi fil-glorja nitolbu tiġi saltnatek mulej. Ngħidulu grazzi bil-qalb il-mulej tax-xita li batinna nkomplu nitolbuh jagħtina xita tal-art li jartna tant teħtieġ dan iż-żmien tax-xita temm żmien u xekli suppost tagħmel ix-xita f'da żmien. Nitolbu għal pajjiżna hekk kif issa nibdew noqorbu għall-festa tal-Miġġa ta' San Pawl fostna biex il-mulej mhux biss ħarisna fil-fidi imma jerġa' jressaq leħ dawk li tbedu minnu. Nitolbu għall-Knisja biex meta naraw l-iżbalji tal-membri tal-Knisja aħna l-koll niżbaljaw ma nitfixklux ta' għax nafu li l-Knisja kif smajna l-Knisja ta' Ġesu. Il-Knisja mhix ta' xi papa jew ta' xi qaddejs jew ta' xi jisqof jew ma nafx ta' min. Il-Knisja ta' Ġesu aħna membri tagħha daqqa mmorru sajjeb daqqa niżbaljaw midinbejn li aħna. Ejjew nitolbuh il-mulej għall-Knisja biex ta' bilħaq tkun dik iż-żerja tal-mustarda hekk li tinżera fl-art u tikber u tagħti l-frott. Nitolbu għall-anzjani, għall-morda, għall-persuni bi bżonnijiet speċjali, għal dawk li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli, ħafna minnhom isegwu dil-quddiesa. Nitolbu eżis ħuti
għal dawk li talbuna nitolbu għalihom, għal dawk li jeħtieġu t-talb tagħna u għal ħafna migranti wkoll li jsegwu dil-quddiesa. Ejjew fiskiet hekk inresqu issa t-talba tagħna lil Mulej. O Alla, il-preżenza ta' Kristu ibnek fejn tnejn jew tlieta jinġabru f'ismu, twettaqna fit-tama tas-saltna tiegħek fejn int għad tkun kollox f'kulħadd għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin noffrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u nbejt ikollna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmejn. Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit jubitek tajtna l-imbejt li qegħdin noffrulek frott tad-dil jew xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana Mulej Alla tagħna li wniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek. Naddafni Mulej minn żuniti u d-dunub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' bis-sliem Mulej l-offerti tagħna u għamel li jkunu ta' fejda għad għaddejs u s-salvazzjoni tagħna bi Kristu Siedna. Il-Mulej magħkom, nerfew qlubna l-fuq, niżżu ħajr lil Mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Mulej Missier għaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, b'fidi ħajja nistqarru l-qawmien tiegħu u b'tama sħiħa nistennewh jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u intennulek bl-għajda. Għaddejs, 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 Mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-Mulej, Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Għaddejs tas-sew int Mulej, int lajn ta' kull dusija, għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħa l-ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmejn kollha għal maħfra tad-dunubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek Mulej, nxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu
nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mit-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mo speċjali llum qegħdin nitolbu għar-ruħ oħtna Kikka Kallejja. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, Santa Angela Merici llum fil-festa tagħha u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u ikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrejb, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja tina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-demm qaddis tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem f'idej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnek. Danu l-ħaruf Alla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħen jgħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen.
Nejdulu grazzi bil-qalb l-mulej għal din l-Ewkaristija żisħut il-qumu bil-bieqfa. Nejdu bil-qalb grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla. Grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla. Grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla. Nitolbu. O Alla li tista' kollox, qawwina fil-ħajja tal-grazzja tiegħek u għamli dejjem ikollna l-ġieħ li nagħtuk is-servizz tagħna bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom. Ibarikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu u l-jum it-tajjeb lilkom il-koll.